Bħala parti minn kampanja Ewropea f'Ġunju li għadda l-Organizzazzjoni Internazzjonali Oċeana nediet spedizzjoni fl-Ibħra Maltin. L-għanu li jiġu mistħarġa l-inħawi li żjed fondi u l-erin fil-baħar madwar Malta. Isiru mbagħad dokumentazzjoni dwar l-abitat u l-ispeċi marittimi sabiex jiġu protetti minn netwerk Natura 2000. Ir-riċerka qed issir fond ta' aktar minn 1000 metru permezz tal-katamaran Oceana Ranger. Il-ġimgħa filgħaxija żar il-katamaran Oceana Ranger il-Kummissarju għall-Ambjent, is-Sajt u l-Affarijiet Marittimi Carmenu Vella fejn ingħata informazzjoni dwar ir-riċerka u x'instab sissa. Tkellimna ma' Ricardo Aguilar li huwa d-direttur tar-riċerka. We can say that we have found places that are in very good conditions and they are perfectly into the Nature 2000 network because they accomplish with the requirements to be protected. Il-Kummissarju Ewropew Carmenu Vella appella li apparti li nammiraw is-sbuħija tal-ambjent tagħna u il-baħar għandna nieħdu ħsieb illi ma ssirx ħsara. Intant bejn il-ħamis u l-ġimgħa fil-Belt Valletta, il-Kummissarju Ewropew ospita konferenza li laqqat esperti fis-sajt mit-tramuntana tal-Atlantiku. Ministri minn irkejjen varji tad-dinja qablu li din il-parti tal-Atlantiku toffri opportunitajiet kbar mhux biss għas-sajt imma l-akwakultura, il-bioteknoloġija u l-enerġija ġenerata mir-rieħ u l-mewġ.